Rebħa kbira l-Malta u għall-Unjoni Ewropea kollha, hekk ġiet deskritta liġi ġdida li kitbet u nnegozjat l-MP tal-Partit Nazzjonalista Roberta Metsola u li issa sar ftehim dwarha anke mal-gvernijiet tal-Unjoni Ewropea. Din il-liġi ta' Metsola se tfisser żieda ta' 10,000 gwardji tal-kosta u l-fruntieri kif ukoll effiċjenza fil-proċess biex dawk li mhumiex eleġibbli għal protezzjoni fl-Ewropa ikunu ritornati. Net News għall-kummenti tal-MP Roberta Metsola fit-tmiem dawn in-negozjati. Dan huwa ta' sodisfazzjon kbira li hija rebħa kbira għall-Unjoni Ewropea imma mhux inqas għal Malta. Waħda mill-prioritajiet u n-nies li liżjed ikellmuni fuq huwa s-sigurtà u fiċ-ċirkostanzi li ngħixu fiha illum il-fatt li din il-liġi ser tpoġġi 10,000 persuna oħra fil-frontieri biex tiżgura s-sigurtà tal-frontieri tagħna biex niżguraw li n-nies li mhumiex eliġibbli għal protezzjoni fl-Unjoni Ewropea jiġu ritornati mibgħuta lura lejn il-pajjiżi tagħhom u fl-istess ħin li jkollna kontroll fuq il-kriminalità bejn frontiera u oħra. Din hija rebħa kbira kienet diffiċli ħafna minkejja reżistenza kbira anki mill-partiti tax-xellug f'din id-dar, f'dan il-Parlament, jiena irnexxieli nikseb il-maġġoranza u nagħmel qbil mal-gvernijiet kollha tal-Unjoni Ewropea. Il-vot finali fil-plenarja tal-Parlament Ewropew se jittieħed f'April.